Sillej, fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Aw tfal, mel intom hawn, erġajtawni jien. Ma tantx tinħossni tajba ta'. Għaliex? Għalfejn tistaqsuni għaliex? Għax dak Bertu, hekk, qabatu sparixxa. Mela n-nies hekk, taqbadu titlaq hekk. Tgħidx kemm ħattalija ta' jien u m'għandi jabtit nagħmel xejn. Ħanara x'ħandoqqilha llum, għax min jaf x'qed tgħid ma x'qed tisma'. Hawn ktieb wej. Naqraw ktieb ta' Nina n-Nokla u l-Kamaleonte tal-ġnien. Fil-jiem sajfin, ix-xemx kienet tkun fl-aqwa tagħha. Il-gremxur kien isib xi xaq fil-ħajt tas-sejjieħ u jintefa' jorqod raqda tajba għad-del tax-xitla tal-kappar. Nina kienet lena tagħha toqgħod bil-qiegħda fuq l-adba tal-bib tal-ġnien tipprova tiskopri xi insett ġdid. Ta' sikwit kienet tagħmel ħbieb ma' xi wiżaġġ kejkna li tiġi tittawli l-ankis-sinkis jew ma' xi brimba mdendla rasa l-isfel minn tarf laqbuta. Dakinhar ma kellix il-min timbex. Il-wiża ma deritx u l-brimba baqgħet mistoħbija. Donnu kulħadd kienet iqgawdi dik in-nasa ħelwa ta' wara nofsinhar. Minn barra Nina. Kif sabet ruħha waħedha, Nina qamet u rħitilha lejn il-ġnien fuq ponot subajja. Attenta li ma tmurx tqajjem lil papa. Ħarset Nina marret fuq xi ħaġa stramba. Nina ma jħarbilha xejn. Dak xi jkun. Qatt ma rajtu hawn, staġbet Nina. Tafx qisu? Qisu gremxula kbira jew xi dinosawru żgħir lewn il-ġebel abjad. U kemm hu stramb. Ma kull pass li bdiet tagħmel Nina beda jsegwiha bajnejh u jdawwarhom dawra tont. Jew aktar stramb minn hekk jaqlibhom waħda lawn u l-oħra lem. Tgħid qed jibża minni? Naħseb, qalet bejna u bejn ruħha. Iktar ma niċċaqlaq jiena, iktar iżomm postu. U jistira. Qisu statwa ma jiċċaqlaqx. Siq waħda donna fl-arja u dembu granfat mazzok. Nina kellha kurżità kbira. Xtaqet tersaq lejh ma kienet qed tibża minnu fl-istess ħin. Ngħiduha kif inhi. Ma kienx jidher wisq minn tagħna. Rabtet in-nokli bil-pinzelli kellha fuq widnejha. Inxteħtet għall-kub tiegħha mal-art, resqet viċin kemm seta' u qalet: "Jien mhux ser nibża minn dan, fuq kollox jien bil-wisq akbar minnu, x'jista' jagħmilli?" Bdiet tipprova tersaq inkis lejh, sakemm salt wieħed spara l-sin twil, qabad dubbina li kienet iddur għall-kwit fuq is-sardinell, rembel il-sin u lura ġaħalqu, ċaqlaq il-gangala u kiela. Dak Kamaleonte, ftakret Nina. Qalba bdiet taħbad 6-6. Nina ma setax temmel lil-għajnejha. Ftakret f'sekonda li darba nsertatu f'wieħed mill-kodba li kellha dwar l-annimali. Fejn qatt basret li ser tara wieħed ta' veru fil-ġnien, daqshekk fil-viċin. Mela mhux biss tal-li dawwar għajnejh dawra tont, iżda tal-li għandu l-sin u fih daqsu darbtejn u jiekol id-dubbin fl-aħħa ta' berqa, qalet mistaġba Nina. Nina ma qatax qalba u redet taraħ jiċċaqlaq akkosta kollox. Ħarset fi sfajnejh u xplaħ! ċabxbet Nina. Il-Kamaleonte nħasad. Dawwart nejn għajnejh ma maċċaqlaqx. Hekk kif Nina nserta d-dawret wiċċa, bil-pass komdu tiegħu il-Kamaleonte mexal fuq it-sok tas-siġġa tal-larinġ li kien hemm fil-viċin. Il-Kamaleonte prova jistaħba minn Nina u sar kallella lewnu it-sok tas-siġra. Dak biddel il-kulur, skur biddel il-kulur, insistit Nina. Orko tajnejha sew biex tkun ċerta li mhix toħlom, imma kollu minnu kien. Il-Kamaleonte kien sar kannella. Mexa ftit aktar lejn il-larinġ u l-Kamaleonte sar oranġo.
Xkull waħda wkoll, anke l-kamaleonte donnu jħobb il-kuluri bħal Nina. Tanke juża li hi ħasditu għal darba darbtejn. Ma rridx jaf u sfida. Issa nqiegħda! Aktar x'ħaseb il-kamaleonte. Naħseb ġej